Insegu l-aktar zoni mil-quta f'din il-maltempata bid-dettalji Ruta Majra. Il-maltempata nħasset mal-lejl u komplit ma' sebħ tal-ħadd. Kulħadd kellem dwarha imma ħadd ma' basar il-ħsarat li bdew jeħorġu hekk kif bosta filmati bdew jittellgħu fuq Facebook minn kull parti ta' Malta u Għawdex. L-inħawi esposti tal-kosta kienu fost l-iktar mil-quta anke mill-baħar li rid jibla l-art. Diversi ħsarat inkluż f'Gabbani ġew irrapportati f'diversi bnadi fejn il-mewġ u r-riħ kaxkru kull ma sabu quddiemhom. Fix-xemxija, l-awrat li ħarab fil-maltemp spiċċa tella l-art u minkejja l-illa l-bufuri tar-riħ kienu bosta sewwieqa li waqfu u setgħu jagħmlu s-sajda tagħhom anke mingħajr l-ixka u l-qasba għax deru jiġbru l-ħut mitrieq. Ħarħut men, ċaw. Diversi sidien ta' djar spiċċaw bil-pannelli fotovoltaiċi u l-verandi tagħhom maqluha. Il-ħerba tal-maltemp deret ukoll f'diversi toroq fejn tqaċċtu saħansitra nqalgħu mill-eruq siġar maturi fosthom ta' Znuber fit-triq tar-Rabat, f'Ħażżabbar, ħdejn iċ-ċimiterju tal-Addolorata u diversi bnadi oħra. Matul il-lejl u kmin il-ħadd filgħodu, ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, volontiera tar-Red Cross, ħaddiema tad-Direttorat tat-Tindif u tal-ILC kellhom ixagħmlu l-kmiem biex inatfu t-toroq mis-siġar imġarfa u jneħħu l-periklu. Qegħdin niftħu l-arterja prinċipali sabiex ovvjament jgħaddi traffiku, għandna madwar 50 ħaddiem illum qegħdin barra fuq ix-xogħol sabiex inneħħu l-inkonvenjent. Il-Ministru Ian Borch u s-Segretarju Parlamentari Deo De Battista żaru l-ħaddiema u raddewlhom ħajr għax-xogħol tagħhom f'dawn iċ-ċirkostanzi estremi. Kien lejl ta' ħidma kontinwa anke l-ħaddiema tal-forzi tal-ordni bħal pulizija u tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili bid-Direttur Leli Bsajla jgħid li fi-ftit siegħat bejn bil-lejl sal-10 ta' dalgħodu irċevaw aktar minn 300 sejħa għall-għajnuna. Fil-biċċa l-kbira tagħhom kienu kollha siġar, imma kellna arbli, billboards, tabelli, pannelli, u dak it-tip kollu li jinqala f'maltemp bħal danu. Diversi sewwieqa sofrew ħsarat estensivi fil-vetturi tagħhom, l-aktar minn siġar u tiġrif ta' ħitan li waqgħu fuqhom. Fiż-żurjeq sit ta' żewġ karozzi spiċċa ħallas qares wara li ħajt waqgħu fa' qalu waħda miż-żewġ karozzi, bl-oħra ġarrab ukoll ħsarat sostanzjali. U fid-daħla żejtun sewwieq jodda b'waħda wara li siġra kbira spiċċat fuq il-bonit tal-karozza u għalqet it-triq min-naħa l-oħra. L-istess xorti messet ukoll lil dajjes f'diversi bajjiet waqt li xi vetturi spiċċaw il-baħar. Il-kont mistenni jitla 1000 ta' euro mhux bil-fors huma kollha koperti mill-polozz tal-assikurazzjoni. Il-ħaddiema tal-Ene Malta kellhom ukoll joħorġu fil-maltemp minħabba diversi ħsarat li waslu biex inqata' d-dawl fatt ta' lokalitajiet. Rapportati ukoll ħsarat mir-riħ fl-impjant tal-Waste Serve fil-Matab fost oħrajn. Il-bdiewa li qatt ma jeħilsu mill-burdati tan-natura ġarbu ħsarat kbar fis-Serer u fluċuħ tar-Raba. Wieħed minnhom Anton Muscat spiċċa bis-serer tiegħu f'bur marrati mkisra u bleliqi tal-ħassu l-ful meqruda l-kollox. Għamilna investiment fir-Raba tagħna, il-biraħ fl-eġi ħallajna kelli sewwa u ġej dal-għodu sibt ħerba. Tlifna kelli ġew il-prodotti, l-istruttura u kelli torn marriħ. Il-ħsara fl-eliqi deret mill-imġar sal-melliħa u bosta bnadi oħra madwar Malta. U dera mhux tas-soltu fin-naħa t'isfel ta' Malta fil-Gudja, anke baqar ħarġu fit-triq kawża ta' xi ħsarat li seta' ġarrab ir-razzett li kienu fih u malajr irnexxielhom jiżgiċċaw il-barra. U l-maltemp wara snin u anke mal-awċin b'toroq li spiċċaw blukkati bid-debri ta' oġġetti kbar li tqaċċtu mill-bjut u spiċċaw f'nofs it-triq. U fin-niżla ta' Marsa l-Forn sewwieq skansa siġra li waqgħet fuq il-karozza tiegħu. Il-Gowdżew Stadium ukoll ma ħalesix fejn numru ta' tinet spiċċaw imċarta. Iżda struttura mal-faċċata tal-Knisja tan-Nazzarenu fix-xara baqgħet iżżomm sot u ma ċedietx għall-illa tar-riħ. Ħarsa lejn ix-xatt fl-imġar turi kif ħadd ma jgħaddi għaliexxa mill-elementi tan-natura. Kull fejn dorna l-ħadd filgħodu dak kien wieħed bit-tbassir tat-temp seħħ. Eżempju l-illa tal-maltemp ma jżomma ħadd u l-ebusija ta' rasu taftati kedda li mhux malajr tintesa.
Waqt li t-toroq u l-pjazzett kienu baħħ min-nies, ix-xeni tal-ħerba tal-Grigalata deru kullimkien. Iżda li żjed f'postijiet bħal San Pawl il-Baħar, il-Belt Valletta, Taslima, San Ġiljan u x-Xemxija. F'żewġ operazzjonijiet separati, il-membri tal-Protezzjoni Ċivili bi prekawzjoni evakwaw 21 persuna mir-residenzi tagħhom San Ġiljan u l-Birgu, għalkemm xorti tajba ħadd ma korra uħud ħelsuha bi żbriex. B'siġar li tqaċtu u ħitan illi waqgħu fost l-oħrajn. Għandu dettalji Melvik Zammit. Il-ħalel tal-baħar mhux biss ħasel it-toroq warra xi opri tal-baħar. Iżda saħan sitra tal-alart u għamel ħsarat f'diversi residenzi. Mal-temp li laqat il-gżir Maltin fl-aħħar siegħa tiegħa riflessa f'din il-parti tal-gżira hawnhekk f'Taslima kif qed intara warajja il-baħar bħal donnu irid jibla l-art. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili evakwaw 14 persuna minn blokka ta' appartamenti f'San Ġiljan wara li l-ilma baħar ikkawża ran fis-sotterran fil-binja tal-Park Towers u kienet ikun ta' periklu minħabba li fil-binja kien hemm substation u generator tal-elettriku. L-uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili Frederick Samut qal li bħala miżura ta' prekawzjoni iddeċidiet li joħorġu lir-residenti. Il-garaxxijiet ma timtlew bl-ilma baħar għaw substation tal-Malta fil-viċinanzi tifaq għad-dawl sakemm nitfu evakwajna qed navakwaw lin-nies u qed naħdu għam f'post iktar sikur. Il-mewġ qawwi li kien jaqbes il-breakwater arra wkoll bini fil-birgu. L-ilmijiet daħlu fis-sotterran ta' St. Angelo Mansions fejn hemm il-parkeġġ. Għandi tliet karozzi mogħbudin, dan kont ħireġ sejja ilu, sejna għall-qudies, ninżlu minn dat-tunnel u nsibu li kienna nifu mħabba li l-karozzi kollha kienu maqbudin. Dak il-ħin meta rajtu kpejt biss issaddieli. Issa naraw se jiġi. Nispera l-insurance ma tħabbatniex għalkemm hekk il-karozza mimlejja blilma sa teqba. I live on the ground floor so it's completely flooded and of course the basement where my car is also completely submerged at the moment. Il-membri tal-Protezzjoni Ċivili evakwaw 7 persuni minn din il-binja fosthom żewġ anzjani li kellhom jitilgħu fis-sular ta' fuq minħabba l-ħsarat infrastrutturali fl-appartament tagħhom. Waqt dawn il-ħidma ta' salvataġġ kien hemm ukoll il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia li kellu klim ta' tifħira l-impenn dedikat lill-membri tal-Protezzjoni Ċivili u Forzi tal-Ordni u rew f'din l-emerġenza. U t-temp spiss ma jkunx ħanin mal-karnival, imma din is-sena lanqas stenna illi jibda r-renju tal-karnival biex wera snin huma l-karristi. Id-direttur artistiku tal-karnival Jason Busuttil qal li karru fis-sezzjoni ta' sfin inqera tal-kollox fil-waqt li l-bqija tal-karrijiet ġew salvati b'ħidma li saret minn Festival Smalta u l-karristi stess bis-servizz Marija Muscat. Għal xi karristi x-xogħol kollu li ilhom jaħdmu fuq u xhur sħaħ għal ftit ma sfaxxax bil-maltemp illi ħakem l-aktar tul il-lejl. Għalkemm tista' tgħid li kull sena il-karnival iġib tieħ il-qalb minħabba t-temp, din is-sena dan beda 5 tiegħim qabel ir-renju tal-karnival. Id-direttur artistiku tal-karnival Jason Busuttil qal il-Festivals Malta u l-karristi ilhom għaddejjin bil-ħidma sa mill-bieraħ fil-għaxija biex il-karrijiet ittieħdu għal post kenni fil-Marsa. Ovvjament għamenna minn kollox biex kważi salvajna kollox, għamenna lej inġorru l-karrijiet un li provaw ndaftu għom ġopostijiet li għasta minna id-dulli t-tinda għalek t-intrema biex daw jintrema u jisiru gbar il-karrijiet, inna xinna ndaftu għom kull għajra l-karru għed biex li t-lifniħ kompletament. Bkifet tara bajnejk għabdu għadmu mill-ewel fuq għom biex ovvjament niprovaw il-li sanar il-ġima il-leħu kollox. Waqt li żar li l-karristi, il-Ministru għal-Kultura Owen Bonici wera solidarjetà magħhom u wieħed li se jagħtihom kumpens biex itaffu ftit mill-ispejjeż illi ġarbu minħabba l-ħsarat. Minkejja din il-burraxka, il-karristi għandhom album qawwija li l-Karnival ta' Malta jsir kif ippjanat għax matul tmiem il-ġimgħa li ġejja, it-temp f'Malta se jkun wieħed stabbli u l-ħadd mistenni temp sabiħ. F'Għawdex il-Kunsill tan-Nadur ippostpona il-Karnival u minn flok se jsir il-ħamis lejliet il-Karnival spontanju li jsir f'din il-lokalità. Meteoroloġista fl-Uffiċċju Meteoroloġiku Brian Mikallef qal li mir-records jidher li din kienet l-aktar grigalata qawwija b'rieħ li laħaq forza 8 u 9.
F'intervista ma' Television Malta, Sur Mikallef wissa li l-maltemp mistenni jibqa' jippersisti sa nofs il-lejl tal-ħadd u jbatti bil-mod. Fjura La Pace bid-dettalji. Il-meteoroloġista Brian Mikallef mill-Malta International Airport spiega li din il-grigalata u dan il-maltemp ġi minn fuq il-Greċja u laqat il-Gżejjer Maltin, għalli kollox jindika li din il-grigalata hija waħda rekord għal-Malta. Fil-fatt minn rekords li stajt infittex illum jidher li din kienet l-ewwel waħda li raħ qegħdin din il-forza kollha ta' 8-9. Is-Sur Mikallef ċaħa tajdut li din il-grigalata hija uragan tal-Mediterran. Spiega li f'każ ta' uragan tal-Mediterran ikun hemm pressjoni baxxa u iktar konċentrata minn hekk. Is-Sur Mikallef wissa li dan it-temp mistenni jippersisti sal-ħadd f'nofs il-lejl u jibda jbatti bil-mod. X'itt għandha bda tbatti minn dan il-lejl u r-rieħ ukoll hemm bda tbatti kif jgħaddi nofs il-lejl. Jibda jbatti r-rieħ sada fil-għodu minn forza 8-9 niżlu għal 5-6. U sa flaxija kważi kważi kun spiċċa kollu rih. Ġifieri sa da flaxija jerġgħu jiġu għal normali tbassir huwa. Tbassir li rih jonqos ħafna il-pressjoni baxxa tkun ċaqlet iktar lejl vant tal-Mediterran u ġej pressjoni baxxa fuq Malta, ġifieri temp mor ħafna l-aħjar. Minkejja din il-maltempata qalila, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta baqa' jaħdem passoltu ajr għal titjira minn Katanja li tħassret minħabba l-maltemp li qed jolqot lill-Italja wkoll. Il-maltemp ma fetwax ukoll il-vjaġġi tal-vapur ta' Għawdex. Min-naħa l-oħra twaqfu l-vjaġġi tal-katamaran għal Sqallija. Id-direttur maniġerjali tal-Virtu Ferries Henri Saliba qal lill-Television Malta li l-vjaġġi jkomplu nhar it-tlieta meta l-kumpanija se tagħmel vjaġġi żejda biex jagħmlu tajjeb għal dawk mitlufa bejn il-ħattu tnejn. L-operat tal-Port Hiles waqaf għal kollox minħabba r-riħ qawwi u mistenni jerġa' jibda tnejn. Saħansitra l-partiti politiċi ħassru l-attivitajiet pubbliċi tagħhom u minflok waslu l-messaġġi tagħhom tal-ħadd b'intervisti fuq ir-radji tal-partiti tagħhom.